Iżbuħija ta' ġewwa u t-telqa ta' barra. Il-karozzi esposti għal wiri kontrastaw bil-kbir mad-dera ta' Stingar u ħmieġ illi hemm barra dan il-mużew. Dan huwa l-kuntrast li qed joffru l-inħawi ta' Buġibba u l-Qawra li jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Kunsill Lokali immexxi mis-Sindku Grazzjella Galja bint l-eks Ministru Ċensu Galja. Żorna lil Mar Galja, sit tal-unika mużew tal-karozzi f'Malta. Iva, jiġu jkollna ħafna turisti, għandna anke feedback tajjeb minn barra. Hemm turisti wkoll li ġew speċifikament biex jaraw il-mużew għax huma hemm market ta' turisti li speċjalment iduru daw il-mużewijiet u għandna feedback tajjeb ħafna. Jispjega kif l-inħawi ta' barra dan il-mużew li fih hemm esposti aktar minn 100 karozza antika jagħtu impressjoni ħażina lit-turisti dwar pajjiżna. Ġimgħu nofsilu ġew għattaw trinka faċċata tagħna. Ġast għattewa bil-ħadid, ħallewa hekk, turist mill-li jiġi apparti t-tajn li kienaw speċjalment il-bieraħ meta kienet dik ix-xita kollha, turist jgħidulek speċa da x'inhu jiġri hawnhekk. L-istess ħsejjes ta' pjanċi qed jolqtu ħażin lir-residenti illi jkunu jridu jorqdu u ma jistgħux. Apparti dik hawn ir-residenti li bil-pjanċi il-ħin kollu għoddejn il-karozzi fuqhom. Jaħabtu di anka irqat fil-għaxija mistrieħ ukoll it-tell. L-ilmenti tagħhom mal-Kunsill Lokali qatt ma waslu għal-imkien. Tkellimna mal-Kunsill imma s'issa m'hemm xejn. L-istorja ta' dan in-negozjant hija storja simili għal att ta' negozjanti li jridu jagħmlu aktar u ma jistgħux. Pereżempju fi triq it-turisti mara b'siġġu ta' trabi jkollha tinżel taħt il-bankina għaliex l-arblu li hemm fin-nofs ma jħallihiex tgħaddi. Ftit metri l-bogħod kejbil tad-dawl maqtuħ u mitluq fl-art ta' parapett ta' dar privata. Fl-istess ħin dak li huwa responsabbli minnu l-Kunsill Lokali bħadd tindif u l-manutenzjoni tal-bankini mhux qed jagħmlu. Bħal fi triq il-Boxla, inħawi li ta' spiss ikunu frekwentati mill-Maltin fix-xhur tas-sajf imma dawn la għandhom bankini la hemm sinjali wisq anqas toroq diċenti. L-istess quddiem il-ground tas-Sirens li tant huma popolari mat-tfal tal-familji f'San Pawl il-Baħar. Hemmhekk fi triq il-Wilġa, eżatt fejn in-nies iridu jaqsmu, hemm ħofra fonda piet. Fl-istess ħin parti mill-bankina li minn fuqha jridu jgħaddu n-nies sflundat. Fil-waqt li ftit metri l-bogħod fejn hemm il-Brinking Sites, il-ħmieġ u ż-żibel mhux biss taraħ bajnejk iżda xommu b'imnifsejk. Dawn ix-xogħlijiet kollha jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Kunsill Lokali li s-Sindku Grazzjella Galja ħalliet traskurat u ma tax każ.